40 sena ilu, il-15 ta' Ottubru tal-1979, jum tassew ikraħ fl-istorja politika Maltija, avvenimenti li jibqgħu infakra bħala tnejn l-iswed meta grupp ta' partitarji laburista mhux biss kisru t-tliet każini tal-Partit Nazzjonalista, iżda attakkaw u kisru d-dar tal-familja tal-kap tal-Partit Nazzjonalista Edi Fenekadami u kisru u ħarqu l-istamperija tat-Times of Malta fil-Belt Valletta. Din il-vjolenza titpoġġa fil-kuntest tal-vjolenza politika li kienet titwettaq dak iż-żmien u li fija partitarji laburista kienu organizzati biex jattakkaw attivitajiet politiċi tal-oppożizzjoni nazzjonalista, attakki sistematiċi li fihom mhux biss kisru l-każini iżda kienu feruti gravament in-nies. Infatti dakinhar il-partitarji laburista kienu ħarqu u kisru il-każini nazzjonalista tal-Florjana, tal-Belt Valletta u ta' Birkirkara. Waqt li kien qiegħed isir dan it-tkissir l-Istazzjon Nazzjonali ixandar gidba u jgħid li l-partitarji nazzjonalisti qed ikissru il-każin laburista ta' Birkirkara, meta għal kuntrarju kien il-każin nazzjonalista li kien qiegħed jitkisser. Wara l-attakki fuq l-istamperija tat-Times, il-Gazzetta Times of Malta mill-għada sa 3 ta' Novembru baqgħet tiġi stampata fl-istamperija tal-Partit Nazzjonalista. Wara dawn l-attakki issoktaw manifestazzjonijiet kbar, inkluż mass meeting fl-20 ta' Ottubru fit-Triq il-Kbira f'Birkirkara. Hemm kien sar appell minn Edi Fenekadami, appell ta' kap li fittex l-għaqda u l-kalma meta saħaq li l-Partit Nazzjonalista se jibqa' jiddefendi d-drittijiet tal-Maltin u tal-libertà tal-espressjoni. Il-meeting li kien sar propju qudiem id-dar tiegħi wara l-inċidenti tal-15 ta' Ottubru, rajna nies jipparteċipaw fil-meeting, dak il-meeting u mass meetings li saru regolarment wara li qatt ma kienu ħadu parti f'mass meetings. Naħseb dak kien żball politiku min-naħa tal-Partit Laburista. Illum f'Malta teddida l-libertà tal-espressjoni b'metodi differenti. Bil-Partit Nazzjonalista jibqa' tarka tal-libertà u l-ġustizzja.